Nota allegatament miktuba minn Keith Schembri provat timplika lill-Ministru Chris Cardona fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta fejn ingħad li Chris Cardona allegatament offra lil ċertu kriminali il-faċilità li jdaħħlu sigaretti tal-kuntrabandu mingħajr xkiel bħala kumpens biex joqtlu lill-ġurnalista. Madankollu sorsi qrib l-investigaturi qalu li ftit għandhom tama li jikkonfermaw jekk Keith Schembri kienx verament wara din l-ittra, dan għaliex id-dokument tant biddel l-idej li hu diffiċli testijiet forensiċi jagħtu riżultati pożittivi. Skont sorsi qrib l-investigazzjoni kienu l-eżekuturi li allegatament talbu lil Chris Cardona biex jirranġa aċċess bla xkil fil-faċilità tal-Freeport Virżebbuġa sabiex jiffaċilita kutrabandu ta' sigaretti u alkohol bħala pagament parzjali biex isir il-qtil. Din l-għajnuna kellha tieħu l-forma ta' liċenzja biex jaħdmu fil-Freeport. Kien Jorgen Fenech li għadda din l-ittra lill-Pulizija u allega li l-ex Chief of Staff ta' Muscat kien involut fl-assassinju, f'tentattiv biex Fenech jingħata kastig eħfef u r-responsabilità tal-qtil tintefa' f'ħoġor Chris Cardona. Ikkuntattjat minn Times of Malta l-Ministru Cardona qal li l-kontenut ta' din l-ittra fih allegazzjonijiet infondati u qal li l-Pulizija kienu interrogawh brabta ma' dawn l-allegazzjonijiet u l-investigaturi kienu sodisfatti bit-tweġibiet li ta'. Min-naħa tiegħu Keith Schembri ċaħat li kellu xi involviment f'din l-ittra u qal li dak kollu li kellu jgħid qalu lill-Pulizija ta' Malta u lill-Europol.